Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żar lid-dilettanti tal-Karnival u l-maħżen fil-Marsa li tlieta inħakem minn nirien. Adrian Delija tkellem mad-dilettanti li bħalissa jinsabu bla maħżen b'ammont ta' apparat u għodda li ġiet meqruda kważi totalment minn din id-disgrazzja. Bid-dilettanti għadhom visibilment maħsuda b'dak li seħ u ma tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista fejn qalu li l-ħsara li sofrew tlaħħaq l-eluf. Intant, Adrian Delija sostna li dan il-wirt kulturali tal-Karnival għandu jiġi mħares sabiex nieħdu ħsieb dan il-patrimonju għal-futur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hija sfortuna li b'differenza żjara ta' ftit tal-jemilu issewwa kellu jżur dan il-maħżen minħabba disgrazzja. Livell ta' Karnival li minkejja limitazzjonijiet, minkejja li m'għandhomx post, minkejja li m'għandhomx funding, xorta jilħaq livelli Ewropej jekk mhux mondjali. Sfortunatament illum bil-maqlub hija ħasra illi fejn kienu jaħdmu kien hemm dal-inċident illi prattikament irvina mhux biss il-post fejn kienu jużaw u jaħdmu fih dawn il-persuni, imma wkoll l-odda, l-equipment u dak kollu li jużaw biex matul is-sena iwaslu biex ikun hemm il-karrijiet tant majestużi illi jipproduċu. Aħna l-ewwel nagħmlu appell lil kull min jista' jgħinhom għax dik hija xi ħaġa sabiħa il-Maltin dejjem jgħinu meta jista' jkunu waħda ħanieħdu l-inizjattiva anke fuq il-programmi tagħna fuq il-medja tagħna biex nippruvaw nżidu l-awareness ħalli nippruvaw ngħinuhom ukoll b'mod materjali. Imma appell lill-Gvern illi isib post alternattiv b'mod immedjat ħalli jkunu jistgħu jerġgħu jibdew jirpillaw u jieħdu n-nifs u jkollhom fejn jaħdmu, imma b'mod iktar ippjanatu fit-tul illi dawk kollha li huma ippassjonati bil-Karnival jingħatalhom post ċieraq safe, kemm mill-elementi, kemm mill-inċidenti, kif ukoll għalihom bħala il-persuni li jaħdmu hemmhekk fiżikament illi jkunu jistgħu verament iħarsu l-qudiem b'tama u b'fiduċja. Flimkien ma' Adrian Delija kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo.